Is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat ma jara xejn ħażin illi juħa flus għal konsulenza li tal il-kumpanija Nexia BT minkejja li dawn inqabdu jwaqfu strutturi offshore, kumpaniji sigriti barra l-pajjiż. Għal din il-konsulenza huwa tħallas 5,000 euro. Dan kollu ħareġ meta d-deputat Laburista kien qed jixed fl-inkjesta pubblika dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Alex Muscat kien għamel perjodu bħala Deputy Chief of Staff ta' Keach Kembri, iżda ma kienx akkumpanjah meta kien ikollu laqat mal-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Qal li l-proġett tal-Electrogas ma kellux x'jaqsam miegħu għax kien kollu fidejn Konrad Mizzi u li l-ħaddiema tal-OPM qatt ma rċivew preżentazzjoni fuqu. Mistoqsi dwar il-biberija bejn Keach Kembri u Jorgen Fenech huwa qal li sar jaf dwar dan mill-midja għalkemm ikkonferma li kien ra darba lil Jorgen Fenech f'Kastilja. Alex Muscat saħaq li ma kellu l-ebda informazzjoni li kien se jsir rejd il-Marsa li wasal għall-arrest tal-Aħwa de Giorgio u ta' Vince Muscat il-Koħħu. Bl-istess mod ma kienx jaf li se jiġu arrestati Melvin Thoma u Jorgen Fenech. Għal ukoll ma kienx jaf minn qabel fuq l-involviment ta' Nexia BT biex jinfetħu l-kumpaniji sigriti ta' Mizzi u Xkembri. Stqar illi meta ħarġu l-Panama Papers kien mar fuq Konrad Mizzi u Keach Kembri u qallilhom jgħidu l-verità. Alex Muscat ċaħat li qatt iltaqa' ma' Jorgen Fenech jew li qatt ikkomunika miegħu lanqas b'sempliċi messaġġ. L-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qed jidhru għall-familja Caruana Galizia, xwaqt li Alex Muscat kien assistit mill-avukat Paolo Lija.